Xinti ta' Ija, xinti waqaf kollox. Et niprofa nitkellem ma' n-nis dejjem. ċanna Fazzi! Fazz. Ġej minn tieċ. Da, mit-tieċu? Meta kien? Il-bira flasġija. Il-bira flasġija? Jisibtu għal-ofsinar? Le, dam zgur biex ġilarus. Somma, mux nifem, it-tieċ meta kien? Il-bira fis-sitta. U l-lum ġejt spiċċajt issa? Ija ma xittiċi su qassar. Għax l-arus nesa. Nesa jmur it-tieċ? Nesa jmur għastemmen kif jamlu għom daħ affarijietu. Nesa jmur it-tieċ fazi. Affiġa mela. Affiġa faz! Affiġa. U issa, isma naqra, għandu l-arusa għastemmen ma t-tieċ ta' fbiħ. Ma t-lumiex, u? ħaddet għana għabik bejra, Mela, mxek. Issa l-xela għajdli, Vera, fjassa. Isma Tit pastet hi. Sirċa, għandi trakkek tit. Meme. Trit pastet meme. Friza. Għandi naqqa kixxi l-orejn u kol. Kixxi l-orejn. Kixxi l-orejn. Kixxi l-orejn u xor. Għalli, għarrimi kollu. Le, xor bil-return. Imma l-iftaħna għanħallu għal-omma missiru għalija biex jidarru naqqa. Tas kem għadu għabik. Oh, għadu għabik bejra fase. Ma l-għax ġara eżatt, Insejtu. Int. Zomma da. Int. Xieġviri zejt. Insejt immur. Ma inti xaddek xaqsam maħtix. Għax la Rusija mfazi! Zomma, Fazzi! Fitfilu dil-mużika! Somma, law, femni naqra. Xarbit li minn moħħi fas. Xarbit lek minn moħħok it-tiex koħat iż-żewġ. Dakka tħammur nħu drink tal-axar, il-first and last bar. Dak kull raħali kull. Tajjeb, u mort, unt għajt maċali it-taraċ, għax kif juhu zewġ drink dejjem nisibuq taħċe taraċ. Ma Manuel il-jow, għax il-mara torbtu bispaga minn hawnhekk, terħilu biex imur juhu ġiġ drinks, un bat kif isirħin tixbdu l-ura, għalek il-jow. Un bat mal-Ungeris. Ungeris ħabib ta' Le, Malti, imma kif juħuġiġ drinks, ma tifmux kelma waħda bil-Malti. Prosit, Lajni l-Ungeris. Bib sew għandek. Un bat insomma ħagġa ġipilu ħara u sejtu. U taf kif indunajt li kellim mun nizzewweċ? Kif? ċempilli l-berqa. U għalli ħantiħ ċuċu fogu mal-kejk. U għattilħanejna nsej. ċuċu fogu għattixtiħaj. U insomma, dik kienet il-bicċa ta' xogħol. U kelli issa affiċta bil-kbir u memx tagħmel. Imma jiena inti meta nżejtu ċuntorin x'għamilt? Mbagħad ċempiltu għattilhom iġibuli ċuntorin. Ġenju! Ġenju dak! Ġenju minn lampa, insomma kif tista' taddilu rasu mill-lampa. Sorry, Diki, mela u li jagħmel illi ma kellux ċunturin u ġabulu ċunturin ieħor. Sewa. Mela jem biex nevita l-panik. Taf x'nagħmel? Insib marwara fazi! Tiju fazi! Tiju fazi! Tiju!